Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqilkom l-għodwa tajba li naqdu mal-Knisja kollha fid-dinja llum li tagħmel il-festa tad-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' Lateran. Il-Bażilika ta' Lateran huwa l-katedral tal-Papa. Ħafna drabi aħna nqisu lil San Pietru f'Rum mhux hekk iċ-ċentru tal-knejjes kollha għax hemmhekk issiru l-ikbar attivitajiet, però propjament l-iktar knisja importanti il-katedral tal-Papa bħala Isqof ta' Ruma hija San Ġwan Lateran kif nafu aħna. Hija knisja dedikata lis-Santissimu Salvatur, lil San Ġwan Battista u lil San Ġwan Evanġelista. It-tradizzjoni tgħidilna li bħallum sa mis-seklu 12 isir l-anniversarju tad-dedikazzjoni ta' din il-Bażilika mibnija l-ewwel darba mill-Imperatur Kostantinu fis-seklu 4 u xek fuq l-għolja tal-Lateran. Għall-ewwel din il-festa kienet issir f'Ruma biss, imbagħad bdew jagħmluha wkoll dawk li jużaw ir-rit Ruman, jiġifieri r-rit li nużaw aħna, bħala ġieħ lill-Bażilika li l-om u r-ras tal-knejjes kollha tal-Belt ta' Ruma u tad-dinja, kif ukoll bħala sinjal tal-imħabba u l-għaqda mal-Katedra ta' Pietru li skont Sant Injazju ta' Antiochja tippreżidi fuq il-ġimgħa kollha magħquda fl-imħabba. U għalhekk iżisħut illum huwa dover tagħna iktar mis-soltu li nitolbu mod speċjali għall-Papa, il-Missier tagħna u xekk biex il-mulej ikompli iħarsu u jmexxih biex imexxi l-Knisja tiegħu skont il-qalb tiegħu. Ejjew għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lill-mulej. Int salvazzjoni ta' min jittama fejk mulej ħniena. Inti tama ta' min imut fidejk Kristu ħniena. Inti għena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna b'nubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Ġorġa u Kalinu Żammit. Nitolbu. O Alla, int ħejja għalejk amara għal dejjem mibnija b'ġebel ħaj u magħżul. Kattar fil-Knisja d-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidejl jibqa' jikber dejjem għal bini ta' Ġerusalemm tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bieb tas-santwarju u wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt il-għadba tas-santwarju lejn il-lvant, għax is-santwarju kien ħares lejn il-lvant u l-ilma kien ħireġ min-naħa tal-lemin tal-għadba, in-naħa tan-nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħareġni mill-bieb tat-tramuntana u mexxieni madwar minn barra sal-bieb ta' barra li ħares lejn il-lvant. U l-ilma kien inixxi min-naħa tal-lemin tal-għadba u qalli: dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-lvant u nieżel lejn l-Araba u meta jasal fil-baħar il-mejjed b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma jsir ilma ħelu u jiġri li kull fejn tgħaddi dik ix-xmara kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix u jkun hemm kottra kbira ta' ħut għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma, l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut tax-xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jitbilx, il-frott tagħhom ma jonqos. Kull xahar jagħmlu frott ġdid
għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Tifraħ il-belt ta' Alla, tifraħ il-belt ta' Alla. Ken u qawwa u Alla għalina, għajnuna kbira sibnieh fid-dwejja, għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titriet jew jiġġarfu il-muntanji f'nofs ta' baħar. Tifraħ il-belt ta' Alla. Hemm xmara li s-swieqi tagħha iferħu il-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-għoli, hemm Alla f'nofsa, ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbexbix tas-sebħ. Tifraħ il-belt ta' Alla. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob, ejja waraw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art. Tifraħ il-belt ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Għaziltu għaddist din id-dar jgħid il-mulej biex ismi ikun fija għal dejjem. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Kien qorob il-għid tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalem. Fit-tempju sab min qiegħed ibih barrin, naċ u ħamiem. U min kien bil-qiegħda isarraf il-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom l-imwejjed. U l-bejjija tal-ħamiem qalilhom warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmlu wiex dar tan-negozju. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura, il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu, x'sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? Ġesu weġibhom, ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellu. Għalhekk il-Lut qalulu, dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u int se ttellu fi 3 ijiem. Iżdu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli tiegħu ftakru f'dak li kien qal u hemmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalem għall-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Iżħuti naħseb li l-kol kemm aħna xi darba nkunu nisimgħu l-Iskrittura l-Bibja tinqara. U forsi ngħidu ma dan kif jista' jkun li qiegħed fl-Iskrittura u x'hekk, forsi l-iktar meta nisimgħu bi ġlied jew bi gwerer jew b'vjolenza u x'hekk. Ma rridux ninsew iżħuti li l-Iskrittura hija l-kelma tal-imma fi kliem il-bniedem, Alla ma niżilx ippespes f'widnejn min kiteb u qallu biex jikteb kelma b'kelma u x'hekk. Alla taħ messaġġ f'moħħu f'qalbu u ispirah kif ngħidu u l-kittieb kiteb skont il-kapaċitajiet tiegħu. Għalhekk fl-Iskrittura wieħed irid jażel bejn dak li huwa l-messaġġ li ġej minn Alla u dak li kienet il-kultura u l-mentalità tan-nies. Kultant mhux faċli nagħmlu għad id-distinzjoni eżis ħuti u għalhekk xi kultant xi wħud jitfixklu. Però bla dubju eżis ħuti hemm silti oħra fl-Iskrittura li ma jistax ikun li wieħed ma jemminx ħanejtek li fihom hemm lejt ta' Alla ta'. Ma jistax ikun. Pereżempju, il-ktieb tal-Ġenesi x'in Alla joħloq il-bniedem
u ħalqu xbija tiegħu u l-Bibja tgħidilna raġel u mara għamilhom. Kif tista' tifhem dik l-espressjoni fil-kuntest maskilista eżaġerat ta' meta nkitbet dik u xek ma ninsewx dik inkitbet 500, 600, 700 sena qabel Kristu u bħala tradizzjoni iktar antika. F'soċjetà fejn ir-raġel kien kollox, il-mara tittoqgħod id-dar dak kien xogħla biss tagħmel faċendi u jkollha tfal. Ma kellha l-ebda post fis-soċjetà fejn ir-raġel kien jiddomina kollox. Kif tista' ta' inti u xek teskludi li Alla minn espressjoni tant qawwija u ċara ta' ugwaljanza Alla joħloq lir-raġel u l-mara xbija tiegħu f'mentalità ta' poplu li kien maskilista għall-aħħar. U xek. U bħal dik hemm ħafna ta' eżis ħuti. Jiena għalija tolqotni immensament waħda mill-iktar siltiet fl-iskrittura li jolqtuni dik tal-ewwel qari tal-lum u xek Eżekjel f'din id-dera li jara. Jara dera Eżekjel huwa jkun fit-tempju u l-anġlu jurih l-ilma ħiereġ minn taħt il-għadba tan-naħħa tal-lemin tat-tempju u xek l-għadba li tħares lejn il-vant. Interessanti, il-vant huwa tluħ ix-xemx ta' hemm minn fejn titla' x-xemx. Mbagħad joħorġu barra u jibda jmexxih u xek. Jott 1000 drieħ, dak iż-żmien hekk kienu jgħoddu u xek id-drieħ bawietu jħorpiet, ħanejdu hekk. U dak il-ftit ilma flok jonqos, normalment x'ħan ixxerret l-ilma, jew iktar ma jimxi l-ilma jonqos mhux jiżdied, le dan l-ilma bil-maqlub. 1000 drieħ u l-ilma jibda jilħaq sal-Ekirsi. 1000 ieħor u jibda jilħaq sal-Irkubtejn. 1000 ieħor jilħaq sal-Qatt u 1000 ieħor wisir xmara eżis ħuti. U xek, u din ix-xmara jgħidin ovvjament rajna biss partijiet minn din is-silta, kemm nixtieq inħeġġixkom aqbdu l-Bibja llum. Waqraw kapitlu 47 tal-ktieb ta' Eżekjel fit-Testament il-Qadim, is-sessjoni tal-Profeti 47, għax sabiħ immens dal-kapitlu. U mbagħad jgħidilna li din ix-xmara dan l-ilma kull fejn kien jiltaqa' mal-ilma mielaħ kien jibdlu, l-ilma mielaħ isir ilma ħelu u xek. U s-siġar li jikbru fix-xtut ta' din ix-xmara huma siġar li jagħtu l-frott ta' kull xahar u l-frott tagħhom huwa tajjeb għall-ikel u l-weraq tagħhom huwa duwa tajjeb għad-duwa eżisuti. X'irid jgħidilna Eżekjel f'din id-dera? Forsi stramba naraw aħna. Eżekjel mhux qed jitkellem mit-Tempju ta' Ġerusalemm. Ma kien hemm l-ebda xmara ħierġa mit-Tempju ta' Ġerusalemm eżisħuti. Eżekjel qed jitkellem minn tempju ħafna iktar importanti li huwa Ġesu. Smajtu x'qrajna fl-Evanġelju tal-lum eżisħuti kemm sabiħa. Huwa tkellem mit-tempju tal-ġisem tiegħu. Għaliex għax it-tempju il-Lud kienu jemmnu għal post fejn jammar Alla. Però Alla jammar kull imkien. Però kemm hu b'mod speċjali fil-persuna ta' Ġesu, Alla magħmul bniedem. Fl-ebda post ma jista' jammar iżjed Alla minn fil-persuna ta' Ġesu. U x'hekk. U allura dak l-ilma ħiereġ minn naħa tal-lemin, ejjew nimmaġinaw l-ilma ħiereġ mill-kustat ta' Ġesu. U x'hekk. Hija x-xmara tal-imħabba t'Alla li ssawbet fuq id-dinja meta Ġesu bata u miet fuq is-salib eżisħuti. Minn dak l-att ta' vjolenza, forsi l-ara ta' vjolenza li qatt sar kontra l-iktar persuna innoċenti qaddisa u li għamlet ġejtu li fejqet mill-ara ta' vjolenza minna l-bnedmejn, joħroġ l-ikbar att ta' mħabba minn Alla. U li joħroġ minnu bħal xmara ta' mħabba li iktar ma tixteret iktar tikber, eżisħuti, għax li mħabba ekkej, li mħabba iktar ma xerrida iktar tikber, li mħabba t'Alla doktor, u aħna kull wieħed u waħda minna imseħbin f'din l-imħabba t'Alla. U għalhekk tibdel il-qlub minn qlub mejta bl-ilma mielaħ li jġib il-mewt, isiru qlub imlijin ħajja bil-ħajja ta' Alla. U eżisħuti f'dik is-siġra jew dawk is-siġar li l-frott tagħhom huwa tajjeb għall-ikel u jberaqduha. Jiena nara s-sagramenti tal-Knisja u x'hekk li naqsmuhom fit-tnejn konna s-sagramenti. Is-sagramenti li jagħtuna l-ħajja u li jaħfrunna d-nubiet. Mena l-weraqduha jfisser dik il-qawwa t'Alla li tidher fis-sagrament li taħfrinna ħtijietna. U mbagħad għandna s-sagramenti l-oħra li jagħtuna l-ħajja t'Alla li tissawwa fuqna. Hemm dettall però f'dan il-qari li mhux fil-lezzjoni tagħna u li qawwi ħafna.
B'eċċezzjoni waħda dan l-ilma ma jibdilx. Dan l-ilma ma jibdilx l-ilmaqijiet. L-ilmaqijiet ma jibdlux jgħidilna kif tmorru f'Eżekjel. U interessanti li fil-klib tal-Apokalissi nsibu jekk inti la bieret u lanqas ħun imma fietel jiena nobsqok minn ħalqi. Eżis ħuti espressjoni qawwija ħafna ta' li tkexkixna kważi, xi tfisser? Huwa ta' dak li jrid jilagħba tal-bniedem talla u tad-dinja fl-istess ħin. Eżis ħuti. Il-bniedem li jipprova jilagħba tal-brikkun anke ma' Alla. Li jipprova u xekk qisu jrid jirbaħ it-tajjeb tan-naħħa tat-tnejn. U xekk il-bniedem bieret li u xekk il-grazzja talla taqa' fuqu bħalma jaqa' l-ilma fuq dar tal-papra u jibqa' għaddej huwa ma jinbidel qatt eżis ħuti. Dak il-grazzja talla ma tistax tibdlu. Il-Vanġelu tal-lum jaqbel ħafna ma' dan u xekk. Ġesu qed jitkellem mit-tempju tal-ġisem tiegħu. Wara 3 ijiem u xekk l-apostli fehmu wara li qam mill-imwiet li kien qed jitkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Ejjew eżis ħuti aħna llum hekk niftħu qalbna għal din ix-xmara ta' mħabba li toħroġ mill-kustat ta' Kristu. Din ix-xmara li tfejjaq, din ix-xmara li tagħti l-ħajja. U jew nkunu aħna wkoll li mhux biss nirċevuha di x-xmara, għax kien nirċevuha biss nkunu bħal dak l-ilmaqijiet tal ma jinbidilx. Irridu nkunu aħna li nirċevuha u ngħadduha lill-oħrajn. L-imħabba tal-lek tikber. Jekk kull wieħed waħda minna jsejr ħanejdu hekk kanal li minnu tgħaddi l-ilma ta' din ix-xmara biex jasal għand l-oħrajn. Jekk l-ilma jasal għandna u jieqaf hemm, l-ilma jsir ilmaqijiet. U la ninbidlu aħna, waqqas jinbidlu l-oħrajn. Jekk nkunu kanali tal-grazzja tal-Alla eżis ħuti, allura il-grazzja tal-Alla u l-mħabba tal-Alla tibdel lilna u tibdel lid-dinja permezz tagħna. Ejjew nidulu grazzi bil-qalb lil Murej Ġesu għal dan il-messaġġ tant sabiħ. U llum nitolbu għall-Knisja. Għax wara kollox din il-missjoni tal-Knisja li tpoġġi u xok ixxerred dan l-ilma twasslu satru fl-ard dan l-ilma tal-grazzja tal-Alla u tal-imħabba tal-Alla biex dan l-ilma jasal għand il-bnedmin kollha u jibdel lill-umanità. Kjoġobkom mu bil-wieqfa. Ħuti eżies, aħna u nfakru il-jum tad-dedikazzjoni tal-Bażilika tal-Lateran, ir-ras u l-om tal-knejjes kollha tad-dinja, inresqu quddiem Alla l-missier tagħna, it-talbit tagħna fil-waqt li ntennu ħares il-Knisja tiegħek Mulej flimkien għall-Papa u l-isfijiet biex fi spiritu tal-għaqda ta' għaqda jaħdmu ħalli dawk kollha li jemmnu fi Kristu jinġabru f'merħla waħda u raj wieħed nitolbu. Ħares il-Knisja tiegħek Mulej għall-mexxejja tad-dinja sabiex iħabbirku ħalli l-bnedmin kollha ikunu ħielsa li jisqarru l-fidi tagħhom u jgħixu fil-paċi u l-ġustizzja nitolbu. Knisja tiegħek Mulej għall-membri batuti tal-komunità Nisranija biex isibu fija appoġġ u għajnuna fil-bżonnijiet tagħhom nitolbu. Ħares il-Knisja tiegħek Mulej għalina l-koll hawn miġbura sabiex bl-imġiba qaddisa ta' ħajjitna il-Knisja tidher dejjem aktar sabiħa u bla teba nitolbu. Ħares il-Knisja tiegħek Mulej għall-Papa missier tagħna biex il-Mulej jħarsu u jmexxih skont il-qalb tiegħu, nitolbu għax-xita li jartna tant teħtieġa, nitolbu għall-paċi fl-art imqazza fl-Ukrajina u f'ħafna postijiet fid-dinja fejn hemm l-inkwiet bħalissa. Nitolbu għalikom eżis ħutna li ssegwu dil-quddiesa, anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, intom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa. Fiskiet ejjew batta fidi hekk niftħu qalbna għal din ix-xmara ta' mħabba tal-Alla u lil Mulej noffrulu it-talba personali tagħna. Ilqa' Alla t-talb li qed nagħmlulek u għamil il-Knisja mxerda fid-dinja kollha tibqa' sħiħa fl-istqarrija tal-fidi u fl-imħabba bi Kristu Siedna.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru tal-ilma u nbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej l-mużuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u seħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int jogħġbok tagħmmar fid-dar tat-talb fejn tqassminna bidejk miftuħa d-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex intagħmel minna t-tempju tal-Ispiritu Santu, tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-milja tiegħek bla eda int qaddes il-Knisja tiegħek il-għarusa ta' Kristu imxebħa ma' bini li jidher biex issebbaħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qies tawliet. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Illum qegħdin nitolbu mod speċjali għall-erwieħ ta' ħutna Ġorġa u Kelinu Żammejt. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-appostu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Biex tibni knisja sisħut il-ġebel individwali, rrid ikun il-bennej li jibnieh flimkien jaqdu flimkien qisu jigsaw puzzle biex ngħidu hekk u x'hekk. Biex jifforma knisja mbagħad isir it-tikkejl biex il-ġebel jaqbad ma' xejn. Issa din il-knisja tal-ġebel, però l-knisja il-vera huwa aħna l-poplu tal-Alla. Aħna li Ġesu il-bennej tagħna qadna flimkien bid-dem tiegħu, eżisħuti. Aħna li jittikkej li jorbot il-ġebel flimkien tkun l-imħabba ta' bejnietna eżisħuti ta'. Inkella l-opra li għamel Ġesu nfarkuha ma jkunx hemm l-imħabba ta' bejnietna eżisħuti, nfarkuha ta'. Ejjew naħdmu aħna, ejjew nkunu aħna li nagħmlu differenza, ejjew nkunu aħna li bl-imħabba tagħna nissiebu ma' Ġesu fil-bini spiritwali ta' din id-dar ta' Alla li hi l-Knisja li hi aħna. Sakemm ġurnata waħda nkunu fis-sema, il-Knisja li tiċċelebra l-glorja u l-imħabba tal-Alla għal dejjem fis-saltna tas-smewiet. Ejjew ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għaddejs tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem amen.
Eżis ħut is-salib u l-kelma Alla juruna din ix-xmara ta' mħabbu xekk li ħirġa minn Ġesu. Però tasal għandna, tasal għandi, tasal għandek kull meta nirċevuh din l-imħabba Alla. Ejjew illum nitfgħu għajnejna fuq Ġesu msallab u nitolbuh bil-qalb. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni. U Ġesu ħanejn ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex ma lanġdu il-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, intritt li l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala s-sinjal ta' Ġerusalem tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament intagħmel minna it-tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fil-amara tal-glorja tiegħek. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna